Ninkomplu blaħar parti tal-program ta'na TVAM. Ftitin kledġi tledġima tuħra se fakkar l-40 anniversarju minn dumal Malta Saret Republika. Bix nitkelmu dwar iċ-ċelebrazzjonijiet li se fakkru dan l-avveniment storiku miħej fil-studio l-Ubondi, mil-Fondazzjoni ċelebrazzjonijiet Nazjonali. tajba li l-ek, l-u, grazzi tal-liqja ta' unnek miħej dolodu. Laħħar nistaw najdu minn sensiela ta' anniversarji li kolla kienu edin jitxelebraw xaħġa partikolari. Kenna għaktar kmini il helsin kenna u koll li jum li fakkaru u koll la ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, kenna l-indipendenza u wissajmis il-Republika. Il-ċelebrazzjoniet ħajkunu tal-istess livell kif kienem fiklet anniversarju l-oħrajn. ħna il-mandat li konna natajna bħala komitat mill-Prem-Ministru kien li l-ikbar ċelebrazzjoni għal raġunijiet u ċovjament, 50, 50 sena. Pero, 3 anniversari loħrajn iċelebrajn jom mot, naħseb, denju xira u koll. U ekse namlu fil-kas tal-Republika. Tal Għana pruvajna li kull ċelebrazzjoni partikolari em, namlu attività gbira fil-post li liktar marbut maħħa l-indipendenza il-kanamlu għal-porti gbirax ma sajni xnamlu fil pjazza tal-Furjana. Pero Republika jgħam marbuta mal-palazz. U għallura ħajkonna spettaklu li ħajsir fil-13 ta' Deċembru fil-8 ta' Felaxija emmek. għaliex emmek u għal-post fej istituzzjonalment Malta l-ewel darba kalla kapta stat-Malti li kien mamu. imammu. ħajkon spettaklu imżawwa im ħafna ma xieqx nagħti kollox, però ħajkun hemm fireworks, fin, uh, lob, flyru, uh, u diversi affarijiet oħrajn. Ma huwa spettaklu mirat tal familja kollha jew għal xi faxxa partikolari t nies. Dele, mirat għall-familja kollha u spettaklu b'xejn ma kienu l-ispettakli li għamilna. Li id mm -hmm. eh, idum madwar sija ħajkun mm -hmm. eh, jinkludi kem daw l-affarijiet li na semmejt kifu koll ħajkun jiejdu l-projection mapping mm -hmm. eh, i fuq il faċċata b'mot li min ikun iħares leja mm -hmm. kważi il bini nifisa ma jibqax jarra bħal ma kena fil-notte bianka, per eżempju, dak tip pero iktar għawija, u għallura iktar spettakolari biex un għab dak il-mur. U dija u kol xaħġa li għafdata l-studenti tal-emkast, jow għajkun jem li soħenet. Li għanna għanna operatur partikolari din darba li studenti, eħti għabbat studenti mel-emkast. Emxi għanka artisti lokali, baranin, li għaj sem, min għajkun iħat għanke jihusem f'din celebrazzjoni. Aħna l-FCN l li torganizza ta' u għahna diversi operaturi, kem lokali u kem barranin Kifat di tibda fit tmina ta' felaxija, ħatkun kun televised fuq dal istazzjon u koll diferita differita by half an hour fit tmina u nofs. Pero l-fat li tmur fil-post u s-segwi l-spettaklu naħseb jina iktar tħoss emozjoni ta' tkun fil-post fejt s iktar mili fuq il televizzjoni u xek? Assolutament. Uj, il-pjazza San Giorgio għata għan dawk il-pjazzez ta' jisa salot tant kemi tant sabiħa u kif tkun imdawla bl-spettaklu ġo fija l-projections fuq il-facċata ħaġa li rari tara. Il-Republika pero xit fisser għal-poplu malti għaw tiġi firi għaj kunem xaħġa partikolari li għad kunet tizbu meta għaj kunet jisir dan l-spettaklu biex tfakkarna li għahna ksibna il-Republika da ta' 13 ta' diċembru 1974. Jina għajt jitkellem bissi lum dwar l spettaklu l sanamlu għamlu fit-13 n-nifsu Diversi attivitajiet oħrajn, għanna dokumentari, għanna l-kantilena l-ewwel dokument Malti li ħatiġi ġie mużat diversi attivitajiet uħrajn e, Però jien jingħal ta' Repubblika huwa li ewwel darba dal-pajis kellu ta' stat li huwa Malti. Mm -hmm. U jiena naħseb dak huwa pass importanti fl-istorja um, kostituzzjonali tal, tal pajis Kif mm -hmm. wassalna l-messaġġ matul is-sena kollha, aħna ċċelebrajna erba' attivitajiet. U dejjem għadna li daw l-attivitajt bnew wahda fuq l-ohra. Fissens inti. U kien din ukoll kol koll tal-lewel ċerimoni U li saret, meta serent ni min minn gvernatur ta' Malta, inħatar para l ewwel president ta' Malta u għaldaqstant naħseb jina li weħed tajjeb u koll li jirġa jirrifletti ftit fuq dawn il-kizbit li għamal il-pajis. Vera ħafna snin, forsi ġħad pali li jina u kontra di matwiliċ tajjab li jirġa anka jiskopru, jifittex, jirriċerka dwar dana li xflaħar mill-laħar kiku maġrawġ dawn l-avvenimenti li ċelebrajna matul din il-sena kiku l-lu li għadin fil-stadju u fil-punt ħanajtek storiku li aħna għanna l ġurnata u il bidliet istituzzjonali bħal bħal-midi, mill u li dħul ta' Malta fl union Europea għal-Helsin. Ħafna drabi l-effett tagħhom ma tibqax tħossu, però preċizament għax ma tibqax ħossu u għal ikun ta' għal pajis. Jil fatt li aħna independenti li aħna Repubblika li aħna fl-Unjoni Ewropea li aħna mhawx bażi militari, ma noqdux naħsbu dwara kuljum. Però kieku m'hemmx dawk l-affarijiet. Aħna ma ħniex ngħixu t-tip ta' ħajja ngħixu l-lum. U għalhekk aħna pprovajna norbtu l-erba' anniversarji flimkien. Nimmaġinaw ukoll li dik il-famuża wirja li hemm tal-mitt oġġett issa ħadd biddel ukoll u iktar tkun attrezzata biex tfakkar ir-Repubblika mill xaħar wahda kienet l-independenza. Ekku. kienet timbidel skont l-anniversario. Ekku, kamra minnum kienet timbidel skont l-anniversario partikolari. Għalek dik il-wiri li edha fil-Mużew tal-Arkeologija fitri il-Republika, ħajkolla dik il-kamra partikolari. Pero nerġan ħedġeċ il-nis biex iġu ħaj jinserta s-sibt, li tajba ħafna, il-13 l-spettaklu ħaj s u għallu għaw jista jkun beda ġa l tal-miliet jista jitħol il-belt u jara l-spettaklu għara li jkun għamel il-shopping. you <sighs> Għax għat kun ftit qabel il-miliet tiġi ċelebrata dinna, l jkun l-ispirtu festiv. nasibina l-belt ħatkun kun u kol iktar imlibsa ħanajtek bil-dawk il-dekorazzjonijiet li jkun hemm ta' zmin il-miliet u fl-ħar mill-ħar bil wihet jitċelebra ġematej qabel. Umbad ġematej wara nasibina jina jirġo jmur anka il-belt valletta għal-ċelebrazzjoniet tal-ħar ta' s-sena jaxa ħagġa. nasibina tajjeb il-li wihet anke kif ikun f'dik l-atmosfera f'dik il-vena ta' festiv jħi ukoll u koll mal-fondazzjoni, ċelebrazzjoni nazjonali għal-dan l-40 sennaħi l pubblika Eħna u li spettaklu għal divertiment għal-divertiment tannis u koll kifettajt inti ifakkar dil-ġrajaġi fir jħana natu tribut lil-prezidenti kolla li kien s-sarentin imamu il-qoddim l-istoria ta' Malta t-intrabat fil-imkien u għallura nipruvaw għal-kemmikura l-entertainment li dak li kun tibatu d-dar b'dak il-ħsib li jisma li jinti tkun Repubblika mish ħaġa zaħira. Għifiri, metta tħares barra min Malta, Franza, għan il-Franza u l-Amerika. Il-mod kif jitċelebraw il kostituzjoni taħħom u l fat li saru Republiki daw z-zawċ pajizi jgħat ingrained fil-kultura tal-pajiz u jnaħseb ma li ħazin li kunu bħala. Aktar kmien kolla din dawk il filmati ta' meta l ewel president ta' Malta propjun ħatar f'din il-karigan fatti l-lejla fuq television Malta ser jixxandar l ewwel episodju min erba dwar l-istoria ta' Republika passiħor fil-svilup konstituzzjonali ta' Malta. Din il-sena għet infakru erba anniversari importanti fil-istoria ta' Malta. Dġa fakkarna l-35 sena mel-kizba tal l-ħelsin, l-10 snin mis-subiet tal unjoni Ewropea u l-50 sena mel indipendenza kif tkellim wkoll u malu. 13 din l il Malti biex Malta sir Republika u President bħala kap tal-Istat miflok ir-Reġina tal-Ingilterra. Matul l-erba ġemat li ġejjin nibdew mill-lejla se etna qed nanalizzaw mod kritiku it-triq li waslet biex Malta saret Repubblika. Id-dokumentarju se jkun qed iwieġeb mistoqsijiet bħal għaliex wara l-indipendenza Malta baqgħet monarkija, għaliex il-perit minn tofrit li Malta jkollha kap ta' Stat Malti. X'differenza għamlet ir-Republika fil-ħajja tal-Maltin u l X'wassal biex iż-żewġ partiti fil Parlament jiftemu dwar il-Republika. Xini jgħar vera għala George Burċo u ħames deputati oħra mil partit Nazjonalista i -vuta kontra l-emendi għal-Kostituzjoni li għastu biex malta tkun Repubblika. Se nizima għu kol aneddoti u rakkonti mil-protagonisti ta' Repubblika se jkunu għet jirakuntawx kien għet jġri minn wara l-kwinti fin negozzjati illi waslu biex jittiħed dan il storiku. Il-dokumentarji jinkludu filmati, diskorsi u intervisti ma personagġi bħal Serent Nimamo, Dom Mintov, George Borċo Anton Butiġiċ u Reġina Elizabetta l-ewwel ta' Malta. Dawn il-dokumenti storiċi u ma kumplimenta tip sensila intervisti ma storiċi u ġurnalisti li se janalizzaw dak li seħ 40 sena illu. sena ta' Mario ta' Matthew Kalleja u a produzzjoni tal Public Broadcasting Services u l-Fondazzjoni ċelebrazzjonijiet nazjonali. Ta' jibnajdu li l-lejla dokumentarju se jixxandar fil-19.5 wara il-risposta għal budget tal-kap tal Simon Busuttil u wara l ahbarijiet iżda mil-ġima id-dihla, 40 sena Republika jixxandar fil-19.5 ta' fuq television Malta. Dikinet ħarsa lejn issa edin nistennew u anke fuq television Malta. Grazzi l-u, daw koll għal informazzjoni l li tfakkarum fej għandom għal Facebook page ta' l-FCN Il-lum, il-Facebook laħjar mod li bieħ permess Il-13 ta' deċembru fit-tminja ta' fil Grazie, San Giorgio belt Grazie, Hafna. L-luta li kont mana għawnek, dal-obżad din għandik l-informazzjon. Jaħna bekk ġejna fit-mim ta' l-program ta' l-lum ta' TVAM. N-fakarkom daw li jishtiqu anke jislu fuq il-pagġna ta' Facebook TVAM PBS, me kukunem anka it-tarif kollu li pratikament aħna ħna u kienna tull dan il-program. Sa' kem nerġun il-ta' għaw, għada fil-odu, seba puntuali, jena nishtiqu li kum